Il-kap nazzjonalista Bernard Grech injora għal kollox mistoqsijiet dwar il-flus li għandu jħallas il-Partit Nazzjonalista f'liċenzji l-awtorità tax-xantir u minflok infex b'ton arroganti meta mistoqsi minn One News. One News taqsih propju wara li ġie żvelat l-awtorità tax-xandir fetħet rikors fil-konfront tal-kumpanija tal-Partit Nazzjonalista Media.Link. Dr. Grech, sallimlek. All right. Sena nħammurru sal-depo jew flimkien. Le, għan nistaqsik ġiġ mistoqsijiet forsi, tuġibni d-darba. Il-kom snin ma tħallsu l-autorità ta' xandir. Qed nistennik. Il-kom snin ma tħallsu, le, iwa, għan nistaqsik mistoqsija. Il-kom snin ma tħallsu l-autorità ta' xandir. Fir-rikors imressa il-Partit Nazzjonalista qed jiġi mfittex biex iħallas b'mod immedjat 68,000 euro. Dan fil-waqt li ġie nnutat kif ir-rikors quddiem il-qorti infetaħ biss wara numru ta' twissijiet mill-awtorità tax-xandir lill-kumpanija Media.Link li wkoll ġew injorati. Evidentament skomdu il-kap nazzjonalista naqas ukoll milli iwieġeb dwar kif il-Media.Link qatt ma pprovdiet raġuni valida skont il-liġi u baqgħet m'għamlitx il-pagamenti dovuti minnha. Minn barra il-liċenzji mhux imħallsin mill-kumpanija tal-Partit Nazzjonalista marbutin max-xandir tat-televiżjoni u r-radju, Media.Link ma ħallsitx ukoll għall-użu tal-antenna fil-Gargur. Iżda dwar dan il-kap nazzjonalista baqa' ma wieġeb xejn. Tibżat wieġeb. Ħanibqa' miegħek sakemm tweġibni. Dr. Grech. Skomdu għall-aħħar u mingħajr risposta, il-kap nazzjonalista kompla blaġir arroganti tiegħu u daħal jiġri f'kafetterija faċċata tal-Parlament biex jaħrab mill-mistoqsijiet ta' One News. One News kien żvela wkoll strateġija mill-Partit Nazzjonalista li attakka l-awtorità tax-xandir. L-attakki kontinwi fuq l-awtorità tax-xandir mill-Partit Nazzjonalista kienu maħsuba biex iservu ta' intimidazzjoni fuq din l-istituzzjoni. Dan bilan li din ma tħux passi legali kontra il-Partit Nazzjonalista stess għal fatt li ilu ma jħallas il-liċenzji tal-medja tiegħu għal numru ta' snin.